Inħelsu iż-żewġ Libjani li kienu qed jinżammu arrestati mill-pulizija brabta mal-qtil li seħħ fit-tmiem il-ġimgħa li għadda fi triq il-Bwieraq b'Kirkara. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija sostnew ma' One News li ż-żewġ Libjani żammew f'ommhom midbuq matul l-interrogazzjoni tal-pulizija u ma kkoperawx. Tant li l-pulizija għadha ma tistax tistabilixxi x'kien li wassal għall-argument bejn l-irġiel u min minnhom wettaq ir-reat li ħalla Libjan ta' 38 sena mejjed fl-isptar Mater Dei. Fil-fatt, il-pulizija għadha ma tistax tressaq lill-ebda wieħed minnhom il-qorti u għalhekk bil-liġi kellha teħlishom wara 48 siegħa ta' arrest u nataw il-police bail. L-istess sorsi kkonfermaw li minkejja li għall-bidu der każ faċli għall-investigaturi irriżulta mod ieħor. Tantu hekk li t-taqsima forensika fih dan il-korp tal-pulizija għadha qed tistudja f'aktar dettall l-evidenza li nġabret breqqa kbira minn fuq ix-xena tar-reat f'Kirkara. L-istess sorsi sostnew li tul il-jum tal-erba l-esperti tal-qorti reġgħu marru fuq il-post biex jistudjaw aħjar kif ġraw il-fatti kollha tul il-lejl traġiku. Kien One News li żvela li l-pulizija mhux qed teskludi li ż-żewġ Libjani setgħu kienu qed jiddefendu lilhom infushom waqt l-argument li żviluppa fil-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd. Dan anke għal fatt li sorsi qrib il-pulizija sostnew li wieħed mill-irġiel arrestati ġarrab xi ġrieħi waqt l-argument. Sissu mifhum li kien il-vittma li mar fir-residenza taż-żewġ Libjani f'Kirkara. L-istess sorsi qalu li minkejja li ż-żewġ tirġiel jinsabu bil-police bail mhix teskludi li terġa' tiġborhom u tixlihom bi qtil involontarju. L-investigazzjonijiet brabta ma' dan il-każ qed jitmexxew mill-pulizija fih dan id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali flimkien ma' dawk tad-Distrett.